Mill-2014 sal-lum azienda li tikkultiva l-faqih f'Malta kabret il-produzzjoni tagħha minn 200 tunnellata għal 500 tunnellata fis-sena. Jiġifieri, f'9 snin l-ammont li tikkultiva aktar minn irdoppja. Din hija l-istorja ta' suċċess tal-familja Gawci li hija fost l-akbar produtturi tal-faqih f'pajjiżna. John u Carmen ilhom is-snin ikabru l-faqih u maż-żmien trawmu wkoll it-tliet uliedhom biex jieħdu ħsieb il-produzzjoni tal-faqih frisk lokali. Waqt żjara li One News għamel fl-azzjenda tal-kultivazzjoni tal-faqih tagħhom fl-Imġar illi matula John Gawci spjegalna pass pass il-proċess, bintom Rihanna qaltilna li l-konsumatur Malti Gawci qed jixtri prodott frisk li jkun għadu kemm inqata'. Il-prodott tagħna huwa frisk għax meta jinqata' kważi qasimis ġol cold room għax id-domanda li hija kbira. Spjegatilna li dan ix-xogħol jirrikjedi dedikazzjoni li ma bħala. Aħna naħdmu kuljum bil-fors dan ix-xogħol ma jħallikx taqbiża għax jekk ma taqtaħiex inti trid tarmija, ma tkunx tajba għal fresh market u ovvjament taqalura. Naħseb iva min ikun jixtieq da x-xogħol trid tkun dedikat. One News tkellem ukoll mal-kap eżekuttiv tal-Malta Chef Society, Dr. Lino Xkembri, dwar il-vantaġġi tal-faqih Malti anke fil-kċejjen tal-istabbilimenti tal-ikel. Mushroom lokali hija maqtuha mhux maqluha, allura il-qiegħ tagħha ma jkunx maħmuġ, huwa xi ħaġa li fil-kċina, ristoranti u x-chefs ma tantx ikunu jridu li jdaħluha għax l-ewwel qed iżidilhom ix-xogħol. U tieni net qed jikkontaminaw il-kċina li hija xi ħaġa li mill-ewwel ngħidu isma' tikkontaminax il-kċina billi jkollok l-affarijiet notfa meta ddaħħalhom fil-kċina. Min-naħa tagħha segretarju parlamentari għas-sajt, l-akwakultura u d-drittijiet tal-annimali Alicia Buġej għas-sajt saħqet fuq kemm huwa importanti li settur bħal-bidja jibqa' ħaj anke fost il-ġenerazzjoni l-ġdida. Ġejna hawnhekk naraw il-proċess tal-tkabbir tal-mushrooms ġew l-Imġar Mushroom Farm. Tuħu gost tara din it-tniċċa ġdida fil-produzzjoni tal-mushrooms li hija storja ta' suċċess minn familja mġarrija. Nħoss nara anke l-tfal tagħhom li ħajkunu qegħdin jimxu l-qudiem f'dan is-settur li fl-aħħar mill-aħħar importanti għall-konsumatur Malti u anke għas-sigurtà tal-ikel.